Ir-rapporti pożittivi fuq l-ekonomija ta' Malta li ħarġu fl-aħħar jiem juru li l-Gvern kien u għadu ta' spalla għal familji u negozji Maltin u għawċin fil-kuntest tal-isfidi internazzjonali. Dan intqal mill-ekonomista Clint Flores b'reazzjoni għal pubblikazzjoni ta' 4 rapporti pożittivi dwar Malta fi żmien 10 ijiem. F'dan iż-żmien qasir ħarġu żewġ rapporti tal-Kummissjoni Ewropea, rapport ieħor ta' Fitch Ratings u ieħor ta' Moody's. U dan ma ġiex b'kombinazzjoni, ġie minħabba l-fatt illi kien hemm pjan anki minħabba l-kwistjoni tal-affarijiet tal-enerġija u minħabba l-fatt illi l-Gvern ukoll qiegħed jidħol fejn jidħlu l-affarijiet ta' sussidji mill-fatt tal-mugħ l-affarijiet tal-ikel li qed jolew minħabba l-affarijiet tal-invażjoni li hawn ovvjament kulħadd jitkellem fuqha tal-gwerra ta' bejn Russja u l-Ukrajina. L-ekonomista Clint Flores innota kif ir-rapporti ta' Fitch u Moody's qegħdin jgħidu li minkejja dawn l-isfidi l-ekonomija Maltija se tikber b'madwar 4%. Ma dawn hemm ukoll it-tbassir tar-rebbija tal-Kummissjoni Ewropea li qed jgħid li s-sena d-dieħla pajjiżna mistenni jkollu t-tieni l-akbar tkabbir ekonomiku fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Clint Flores saħaq li dawn ir-rapporti pożittivi qed jiġu minħabba li waqt il-pandemija il-Gvern sostna kemm lill-familji kif ukoll lin-negozji. Nemmen illi dan l-outlook huwa wieħed pożittiv huwa minħabba l-fatt illi l-Gvern anke waqt li kien hemm pandemija daħalu immaġina jiġri jkollok is-settur privat ħafna minnu kien qed jaħdem mal-Gvern biex l-ekonomija tkun lesta għal meta noħorġu minn dik il-pandemija. Flores qal li dawn ir-rapporti jinnotaw li d-dejn nazzjonali huwa inqas ta' 60% u li dan jagħti l-faċilità lill-Gvern sabiex ikompli jinvesti. Imma nemmen ukoll illi l-outlook kif inhu qed jagħti bixra sabiħa lill-ekonomija Maltija u dan ġie minħabba l-fatt li l-Gvern investa b'mod illi anki jekk pereżempju ikun hemm deficit, id-deficit huwa dirett biex jitkabbar l-ekonomija.